Aktar minn 15,200 familja benefikaw mill-iskemi tal-Awtorità tad-Djar matul l-2025 permezz ta' investiment ta' 50 miljun euro. Filwaqt li 339 familja nataw l-appoġġ biex isiru sidien ta' darhom, ekwivalenti għal kważi familja kuljum. Dawn iċ-ċifri joħorġu mir-rapport annwali tal-Awtorità tad-Djar li juri wkoll li l-ħin tal-proċessar tal-applikazzjoni tal-benefiċċju tal-kera naqas minn 69 jum għal 23 jum. Feluq il-50 sena ta' Awtorità tad-Djar qegħdin inħarsu mhux biss kemm qegħdin ngħinu nies, imma qegħdin inħarsu wkoll li ntejbu l-operat tagħna biex l-esperjenza tal-klijenti tagħna tiqsar bħala perjodu u tkun waħda tajba ħafna. U li qegħdin nagħmlu li mill-esperjenza ta' snin preċedenti tal-output tax-xogħol tal-Awtorità tad-Djar qegħdin naraw kif nistgħu ntejbu l-proċessi tagħna u nħarsu lejn awtorità li tkun ħafna iktar aġli biex ngħinu iktar klijenti. Dawn ir-riżultati ġew ippreżentati fl-laqgħa bejn il-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet Owen Bonnici u tmexxija tal-Awtorità tad-Djar. Il-Ministru Bonnici qal li dawn ir-riżultati juru kif il-politika tal-Gvern fil-qasam tal-akkomodazzjoni qed tkompli tagħmel differenza konkreta fil-ħajja tan-nies. Intqal ukoll li matul is-sena l-Awtorità investit aktar minn 4,200,000 euro fir-riġenerazzjoni ta' 79 blokk residenzjali, installat 42 lif ġdid u wettqet 1207 intervent ta' manutenzjoni u tiswija. Saru wkoll kważi 1000 eżerċizzju ta' assessjar minn ħaddiema soċjali biex jingħata appoġġ lil persuni vulnerabbli. Matul l-istess laqgħa ġie ppreżentat ukoll il-pjan strateġiku għal perjodu 2027 sal-2029. Dan għandu jistabbilixxi l-mira li sal-2028 l-Awtorità ssir kompletament paperless. Portal wieħed għall-iskemi kollha u użu akbar tal-intelligenza artifiċjali biex jitħaffef l-proċessar tal-applikazzjonijiet.